Il-Mużew Marittimu nieda programm edukattiv maħsuba l-istudenti li fost oħrajn joffri esperjenza ta' talim dwar l-istorja marittima ta' Malta. Ma' TVM News Ela Kamilleri mill-Iskola San Andrea qalet li din l-inizjattiva enieta tifhem l-importanza tal-konservazzjoni tal-ibħra fost oħrajn. Aħna qegħdin iċ-ċentru ta' Mediterran u qegħdin nitalmu fuq kif nistgħu nieħdu ħsieb l-oċean tagħna u kif Clean Oceans Malta jaqgħad ħafna suġġetti flimkien. U hekk nistgħu ikollna għarfien iktar profond fuq il-kultura u l-wirt storiku tagħna. Il-kap tal-Iskola ta' San Andrea Christopher Xikluna qal li din l-inizjattiva tgħin l-istudenti fit-tagħlim tagħhom għax toffri metodi prattiċi lil mill-bank tal-iskola. Jaqgħad diversi suġġetti flimkien. U għalhekk nemmnu li din l-esperjenza edukattiva li qed noffru l-itfal flimkien ma' Heritage Malta hija opportunità sabiħa immens. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li t-trasport għall-istudenti u bxejn. Ħajbenefikaw 50 student kull jum għal 20 ġurnata. Student bejn year 7 u year 11. Ħajbenefikaw ukoll l-iskejjel għaliex ħalli infondu t-trasport ta' dawn l-istudenti mill-iskola għal mużew u lura. Il-Ministri Owen Bonici u Clifton Grima faħru dan il-programm li jsaħħaħ l-arfin tal-istudenti dwar il-wirt marittimu ta' Malta u joħloq aktar kuxjenza dwar it-tniġġis tal-ibħra.